Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Ara minnaw, għaskont indunajt bikom, hello tfal! Kontet naqra ftit, għax jiena wieħed mill-iktar passatempi favoriti tiegħi huwa li naqra xi ktieb sabiħ b'xi storja avventuruża u noqgħod nimmaġina u nieħu gost. Intom għandkom xi passatemp? Ejja ngħiduha flimkien. Passatemp. Passatemp. Passatemp huwa xi ħaġa li nħobbu nagħmlu u mhux għax irridu nagħmluha bil-fors, imma ġvera nieħdu pjaċir nagħmluha. Hija xi ħaġa li tferraħna u ġenna nħossuna kuntenti. Kulħadd għandu passatempi differenti. Eżempju, hawn min ħobbi pinġi, bħal Kika, jew hawn min il-passatemp tiegħu huwa l-qari, bħali u bħal Nunu. Kulħadd differenti, mhux vera. U wow, jien mhux passatemp wieħed għandi ta' apparti li naqra jien inħobb nilab bil-ballun, niġri ma' sħabi, nilab bil-pupi, ndoq il-pjanu, niġri bil-rota fil-kampanja. Il-ħbib ta' Zizi lestew ix-xogħol li kellhom jagħmlu u bħalissa qegħdin fis-salott. Kulħadd qiegħed igawdi l-ħin tiegħu. Nunu jħobb ħafna jaqra u qed jaqra ktieb kbir u sabiħ. Kika tħobb ħafna tpinġi u qed tpinġi ftit fjuri koloriti. U Gigi ma jaf se jagħmel. Gigi qed jiddejjaq u meta jiddejjaq, Gigi jibda jdejjaq lil ħadd ieħor. Nunu qed jgħid lil Gigi li għandu bżonn nisib passatemp huwa wkoll. Kika wkoll taqbel ma' Nunu. Gigi għandu bżonn nisib xi ħaġa li jieħu gost jagħmilha biex fil-ħin liberu tiegħu ikun jista' joqgħod jieħu gost jipprattika. Ara min hawn waslet Zizi. Gigi qed jistaqsi lil Zizi jekk għandix xi passatemp għalih. U Zizi tkun pronta u tgħidlu li xi kultant biex insibu passatempi ġodda irridu nippruvaw affarijiet ġodda. Zizi tgħidlu ejja mmorru mixja żgħira fil-kampanja, forsi nsibu xi ħaġa li toġbok. Barra, l-arja friska u l-ħsejjes tan-natura sbieħ wisq. Gigi qed jisma' l-asafar, qed jara l-fjuri, qed jilmaħ il-frief qed itiru qudiemu. Wow, ara kemm hu sabiħ dak il-farfett! Beda jgħajjad Gigi. Zizi tibda titbissem u tgħidlu ara, forsi dan jista' jkun il-passatemp il-ġdid tiegħek tosserva n-natura u l-annimali. Gigi sab passatemp ġdid, josserva u jgawdi n-natura. U tafu x'jiġri? Issa, il-koll qed jieħdu gost flimkien josservaw in-natura, il-koll sabu passatemp ġdid. Kemm hu sabiħ meta naqsmu l-passatempi tagħna flimkien. Ejjew tfal, inġabru ftit, ħansiru nafu ftit aktar lil xulxin. ħafna affarijiet. Ejjem law nisimgħu ftit, ankantaw il-kol flimkien. Għajdi naqra inspirit, u jien ngħidlek ftit minn Jiena tetu ftit nebbix, tarġa żgur ma naraħix. Jiena Kika nistħi ftit, bl-arti ngħid li rrid. Ejjem law nisimgħu ftit, ankantaw il-kol flimkien. Għajdi naqra inspirit, u jien ngħidlek ftit minn Jiena baba ma jkun qatt li m'hemm xikel għal kulħadd. Jiena Nunu daxin kwi
wasal il-ħina l-logħba sabiħa. Se nurikom set kwadri u taħtom hemm passatemp moħbi. Lesti biex taqtaw x'passatemp hemm? Ejja nibdew bl-ewwel waħda. Ħandawru l-ewwel kwadru. X'inhu dan? Jidher forma tonda, forsi larinġa? U lex larinġa? Mela, x'taħsbu li hu? Forsi ballun? Iva, ballun! Il-ballun nużawh biex nilabu futbol jew logħob ieħor. Kemm hu passatemp sabiħ dan mhux vera. U issa l-aħħar waħda. Din se tkun ftit iktar diffiċli. X'taħsbu li hu dan l-oġġett? Mhux fjura? Mhux libsa? Mela x'inhi? Aha! Tajra! Proset lilkom! Tajra li ttir fis-sema l-fuq, il-fuq. Ftakru tfal, dejjem pruvaw affarijiet ġodda, forsi tiskopru li tħobbu tisfnu, jew tkantaw, jew tgħinu fil-kċina. L-importanti huwa li ssibu il-ferħ f'dak kollu li tagħmlu. Narakom! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.